Tnediet is-sitt edizzjoni tal-Ġimgħa Ewropea għall-Isport li ta' kull sena tkun ikkommissjonata mill-Unjoni Ewropea bil-għan li tkompli tkabbar l-għarfien dwar l-importanza tal-attività fiżika. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar qal li din hija edizzjoni straordinarja u l-attivitajiet ser ikunu partikolari. Kutajjar qal li l-avveniment nazzjonali ewlieni ser isir bejn it-18 u 19 ta' Settembru fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop u ser jinkludi kompetizzjonijiet ta' timijiet u individwi f'16 il-dixxilpina sportiva differenti. Attività kbira li kellha ssir fil-Marsa Sports Grounds ġiet mibdula f'show televiżiv bej 20 personalità li ħajamlu l-istess attivitajiet ta' fitness li kellha jagħmel il-pubbliku sportiv. Ħajamilhom fuq it-televiżjoni biex jarawh in-nies kif ukoll wara kollox imbagħad ikun preludju għal attività tal-European Week of Sport differenti li ħassir fl-2021. Il-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil stqar li Sport Malta dejjem kienet protagonista anke fuq livell Ewropew u riżultati qegħdin iħallu l-frott anke lokalment. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima saħaq li minkejja d-diffikultajiet li ġabet magħha l-pandemija xorta nħasset il-ħtieġa li dan l-avveniment isir bl-adattament meħtieġ u l-miżuri kollha neċessarji. Huwa importanti li mhux biss ngħinu dawk li huma laqdiet sportivi dak li huma l-atleti professjonali u semi-professjonali, iżda nassiguraw li l-individwi kollha ċ-ċittadini kollha Maltin u Awċi ikollhom l-opportunitajiet li jkollhom aċċess għall-isport u anke għal dik li hija attività fizika.